Għallu kollha li jgħixu Għawdex l-aċċessibilità effettiva u effiċjenti bejn iż-żewġ gżejjer hija priorità assoluta. Dastanti huma ta' priorità l-interessi u l-ħtiġijiet tal-Għawċin. Wara li fil-ġimgħat li għaddew il-Partit Nazzjonalista propona set ta' 10 proposti sabiex itejjeb il-qasam tas-saħħa f'Għawdex fosthom illi l-Għawċin jerġgħu jieħdu s-servizz ta' saħħa f'idejhom kif ukoll Sptar Ġenerali ġdid modernu u attrezzat it-tnejn wara nofsinhar. Il-Partit Nazzjonalista propona set ta' proposti darba dwar l-aċċessibilità bejn iż-żewġ gżejjer. F'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-kelliem Għawdex Chris Sajt mid-deputat Joe Ellis u mill-kandidat Alex Borch tnedew 5 proposti frott id-diskussjoni fil-cluster dedikata Għawdex sabiex tiġi xprunata l-ekonomija tal-Gżira Għawċija u indirizzati l-ħtiġijiet tal-Għawċin. Gvern ġdid nazzjonalista jiggarantixxi li jitkabbar il-port tal-Imġar biex dan ilaħħaq mal-bżonnijiet tal-passiġġieri u l-pjan tal-port ikun jinkludi wkoll aktar spazju għal parkeġġ kemm għal min jaqsam lejn Malta fuq qadi kif ukoll għal dawk li jmorru Għawdex u jibqgħu igawdu l-faċilitajiet tal-port. Tkabbir tal-port li wassal ukoll sabiex cruise liners ikunu jistgħu jitrakkaw. Viżjoni tagħna li l-port tal-Imġar jitkabbar biex jakkomoda aktar attivitajiet kummerċjali biex l-aċċessibilità bejn Malta u Għawdex tkompli titjib għax meta ntejbu l-aċċessibilità bejn Malta u Għawdex inkunu qed intejbu l-kwalità tal-ħajja tal-Għawċin ta' dawk kollha li jgħixu fil-Gżira Għawċija. Il-Partit Nazzjonalista jipproponi wkoll li jipprovdi żewġ vapuri oħra li jkunu ġodda, wieħed għal passiġġieri u wieħed dedikat għal merkanzija. Bekk jiġi introdott servizz tal-merkanzija lejn il-port il-kbir. Il-ħtieġa illi jerġa' jkun hemm servizz tal-merkanzija bejn l-Imġar Għawdex u l-port il-kbir tagħmel ħafna u ħafna sens anki għal raġunijiet ambjentali kif ukoll għal raġunijiet ta' konvenjenza u raġuni ta' aċċessibilità. Ta' fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista kompla jinsisti li għandhom isiru l-istudji kollha neċessarji dwar il-mina bejn Malta u Għawdex fil-waqt li konsulta mal-poplu Għawċi permezz ta' referendum dwar il-mina wara li jiġu pubblikati l-istudji u ssir konsultazzjoni wiesa. Partit Nazzjonalista fil-Gvern jikkonsidra wkoll servizzi bl-ajru bejn iż-żewġ gżejjer. Din hija l-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista, kulana ta' servizzi li għandhom għan ċar. Li l-aċċess bejn Malta u Għawdex ma jibqax fuq moħħ l-Għawċi għax ma jibqax sfida fil-ħajja tagħhom ta' kuljum. Din hija parti mill-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista Għawdex e kif fil-jiem li ġejjin mistennija jiġu ppreżentati aktar proposti dwar din il-gżira.